Sajf ieħor l-istess problemi. Tuħ tad-dawl, anzjani fis-sħana u familji jarmu l-ikel. Kif għaddew biss ftit jiem il-bidu tas-sajf u t-temperaturi qed jolgħu sew, numru ta' lokalitajiet komplew jesperjenzaw sigħat sħaħ mingħajr provvista tal-enerġija. Fil-fatt żoni fi Flerdeli, Santa Venera, Birkirkara u Ħalqormi għaddew lejl diffiċli bejn it-tlieta u l-erba' kif spiċċaw mingħajr dawl wara li allegatament kuntrattur laqat kejbil taħt l-art waqt xogħol illi kienet isir. Skont l-Ene Malta, minħabba l-ħsara installaw generators temporani f'numru ta' substations biex ir-residenti jibqgħu ikollhom id-dawl waqt li jkomplu x-xogħlijiet ta' tiswija fuq il-cables bil-ħsara. Fl-aħħar ġranet anke lokalitajiet fin-nofsinhar ta' Malta bħal Birgu, Lisla u Bormla flimkien ma' Żabbar, iż-Żejtun, Ħal Tarxin, Raħal Ġdid u l-Fgura ukoll kellhom qtuħ fil-provvista. Sitwazzjoni li nħolqot f'perjodu meta temperaturi qed ikunu għoljin ħafna. Dan kollu seħħ waqt li l-Ministru Mirjam Dalli kienet qed tiddefendi l-ftehim bejn il-Gvern u l-BP għal provvista tal-LNG fejn enfasizzat provvista tal-enerġija stabbli. Fl-aħħar snin is-sajf Malti kien ikkaratterizzat minn dan il-qtuħ ta' dawl regolari fuq perjodu ta' ġranet sħaħ, tant illi l-familji Maltin u Għawċin saru jibżaw li sitwazzjoni bħal din tirrepeti ruħha. Fil-passat, il-Gvern kien iddikjara li t-temperaturi għoljien kienu qed jirriżultaw fil-qtuħ tad-dawl tant illi numru ta' familji sabu l-generators quddiem il-bib tad-dar tagħhom. U l-Gvern nefaq l-eluf mit-taxxi tagħna biex f'Delli Mara ħoloq impjant temporanju tal-enerġija u biex jipprova jindirizza l-problemi kbar fid-distribuzzjoni tad-dawl. Distribuzzjoni li mill-ġdid qed taffaċċja sfidi serji, tant li xi residenti kkonfermaw ma' Net News li kienu ilhom mal-14-il siegħa mingħajr dawl.